Prim Ministru, nirringrazzjak tal-qajt l-istedina tagħna għal din l-intervista fl-okkażjoni tal-ewwel anniversarju mill-aħħar rebħa elettorali li kiseb il-Partit Laburista u anke mill-10 anniversarju minn mindu inti ġejt maħtur bħala mexxej tal-Partit Laburista. Il-mandat li ingħata l-Partit Laburista fl-aħħar elezzjoni kien mandat wieħed b'saħħtu kważi iktar b'saħħtu milli kien hemm 4 snin u nofs qabel. X'tifsira fih għalik u għall-Gvern imexxi minnek? Fl-aħħar mill-aħħar jfisser aktar responsabilità. U għalhekk nemmen li f'din l-ewwel sena tat-tieni leġislatura fil-verità mhux biss għajna għaddejjin bil-programm tagħna, bil-programm illi ħdimna bih u illi ġejna eletti bih u li huwa kontinwazzjoni tal-ewwel programm ta' l-2013. Imma nemmen jien żidna ħafna l-impetu, żidna ħafna l-pass, żidna ħafna l-veloċità li bih nagħmlu l-bidliet. Anke għaliex is-sens ta' bidla huwa dak li jgħaqqad l-ewwel leġislatura mat-tieni leġislatura. U fil-verità fil-waqt li fl-ewwel 4 snin u nofs ħdimna biex dawwarna d-direzzjoni u bdejna wettqu ħafna bidliet, it-tieni leġislatura qiegħda hemmhekk sabiex dawk il-bidliet jiġu rinforzati b'mod li jidher ferm aktar. Inti dħalt fil-politika mhux biss biex tbiddel il-Partit Laburista, iżda wkoll bidla fil-pajjiż in ġenerali. Jekk tħares lura illum li qiegħed fit-tieni leġislatura tiegħek bħala Prim Ministru, fiex wasal dan il-pjan li kont fassalt qabel intart mexxej tal-Partit Laburista, li ma kienu dawk il-bidliet li ju single out u oħrajn li forsi temmen li setgħu saru aħjar? Ma naħsibx li wieħed jista' jkollu delużjoni li iktar minn 10 snin li wieħed ħareġ bi pjan u li tista' tgħid isma' dan huwa l-ktieb li ħanimxi fuq mill-bidu sal-aħħar, kun hemm bidliet li trid tagħmel anke fil-pjan tiegħek stess fil-mod ta' kif tara li n-nies qed jilqgħu l-bidla. Jien għalija l-iktar ħaġa fantastika li għamilna kienet il-mod ta' kif biddilna l-mentalità fl-ekonomija tal-pajjiż. Il-fatt li minn ekonomija li kienet qiegħda kif naqbdu ngħidu kajmana ħafna nies bla kuraġġ li jinvestu b'nies li joqogħdu lura milli jinvestu. Illum ġejna f'sitwazzjoni li m'hemmx għalfejn noqgħod ngħidha jien, ma huwa ċar ħafna li hawn qatt biex isir iktar fil-pajjiż. Malta huwa post fejn l-affarijiet jiġru, fejn l-affarijiet qed jitbidlu, fejn l-affarijiet qed jinħoloq ix-xogħol, fejn qed jinħoloq il-ġid u jitqassam il-ġid. Dik nara li kienet importanti ħafna. It-tieni bidla sinifikanti li għamilna fil-fema tiegħi kienet dwar id-drittijiet ċivili. Id-drittijiet ċivili naħseb hemmhekk daħħalna realizzazzjoni li speċjalment fil-qasam tal-minoranzi ma bqajniex inħarsu lejn in-numri u nisbu n-numri u nibżgħu nitkellmu dwar xi ħadd jew xi ħaġa ma mmorrux nitilfu xi vot, imma anzi daħħalna dik l-idea li żgħira kemm żgħira minoranza, inti għandek titkellem dwar dik il-minoranza u tkun il-leħen ta' min m'għandux leħen. Dan kollu biex ma nsemmix bidliet oħra li naħseb li huma sinifikanti ħafna, sinifikattivi ħafna, bidliet li għamilna speċjalment dwar żgħażagħ u dwar nisa, illi nemmen ħafna dwaru l-emanċipazzjoni tal-mara li fil-ħatħalli legat duratur dwar il-mod ta' kif is-soċjetà Maltija ħadhom kompli tinbidel fil-futur. Semmejt is-suċċess ekonomiku li huwa stat ta' fatt. Madankollu qed naraw sitwazzjoni fejn il-proprjetajiet qed jolew b'ritmu mhux pari passu tal-pagi. Ma jinkwetakx il-fatt li diversi koppji żgħażagħ isibuha diffiċli biex jikru proprjetà biex ma ngħidux jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom? Ngħidu hekk, m'hemm l-ebda tip ta' sitwazzjoni fejn inti ħajkollok the perfect fix li inti għandek kollox pożittiv mingħajr ma jkollok problemi. U ħanejdlek it-tip ta' problema ma nixtieqx jkolli. Ma rridx li jkolli problema ta' nies qiegħda. U naħseb fl-aħħar mill-aħħar li kieku għandna llum il-ġurnata ekonomija tgħidlix tippreferi, ekonomija taġġel illi timpjega n-nies illi tagħti postijiet tax-xogħol lin-nies u mbagħad għandek problema dwar kirjiet u proprjetajiet, jew li ma jkollokx dal problemi dwar kirjiet u proprjetajiet imma n-nies qiegħda. Inni preferi s-sitwazzjoni li qegħdin fija illum aħna għax hemm challenges, imma challenges li nistgħu nirbħulhom.
Dwar il-kwistjoni tal-proprjetajiet jien dejjem ngħid illi l-ewwel qed tridu nieħdu a bird's eye view tas-sitwazzjoni. Meta jiżdied il-prezz tal-proprjetà l-ewwel qed fejn ma jiżdiedx il-prezz tal-proprjetà fejn in-nies ma jridux jmorru joqogħdu. Fid-deżert ma jiżdiedx il-prezz tal-proprjetà tista' tixtri kemm trid kilometri ta' deżert aktarx jekk m'hemmx riżorsi fih u n-nies ma jridux jmorru joqogħdu fih. Ma għalxejn tkun qed tixtri. Min-naħa l-oħra flat żgħir f'post fejn in-nies iridu jmorru joqogħdu fih jiswi ħafna flus. Jiġifieri hija kwistjoni ta' kif u fejn inti qed tiġġenera attività ekonomika. It-tieni ħaġa li għalija importanti ħafna. Aktar minn 80% tal-Maltin huma sidin ta' darhom. U dak jfisser li meta qed tapprezza l-proprjetà min illum għandu d-dar tiegħu jew qed iħallas il-mortgage fuq id-dar tiegħu meta jiġi biex jħalli lill-uliedu jew għalih innifsu dak li xtara b'200,000 ħajsib li jiswa 400,000. Ifisser jiġifieri dak li jkun li huwa sitta dar u llum qed jieħu pjaċir illi l-proprjetà qiegħda tapprezza minnaħa l-oħra jgħidlek jien ma rridx sitwazzjoni fejn xtrajt xi ħaġa 200,000 u saret li tiswa 100 biex qed nitlef il-flus. Bil-maqlub hemm l-apprezzament tal-proprjetà. Dak li rridu niffokaw aħna huwa l-ewwel nett biex min jista' jsir sitta dar u ninkoraġġuh li jsir sitta dar. Jien għalija l-mentalità illi tal-home ownership huwa importanti ħafna. U għalhekk daħħalna l-first time buyers, għalhekk daħħalna il-programm tas second time buyers, għalhekk tajna għajnuna tul għajnuna min irid jirranġa postijiet li ġejja mill-iskema ta' regolarizzazzjoni. Imma wkoll daħħalna għajnuna lil min joqsu dik in-naqra biex il-bank ikun jista' jselfu u ngħinuh sabiex il-bank iselfu. Hemmhekk iridu noqogħdu attenti imbagħad hemm linja ħamra illi ma nistgħux naqbżu. Illi inti tgħin b'mod artifiċjali lil min ma jaffordjax illi jissellef dak illi ma jistax jħallas lura. Pajjiżi li jagħmlu hekk ewlenin fosthom fl-Istati Uniti waslu għal kriżi dik li jgħidu l-kriżi tas-subprime fejn inti qed titħajjar tagħti inċentiv enormi biex xi ħadd jixtri post illi dan qatt ma jista' jħallsu lura għax ma jaffordjax jħallsu lura. Hemm dik il-linja li ma rridux naqbżu, imma jekk ma naqbżux dik il-linja li ngħinu l dak li jkun fid-deposit tiegħu bl-iskemi li għandna, aħna rridu ngħinu kemm jista' jkun nies li jsiru sidin ta' darhom. U mbagħad għandek in-nies li jgħixu fil-kirjiet. In-nies li jgħixu fil-kirjiet jew bażla u naħseb ma' żmien minħabba l-bidla fil-mentalità iktar qed jiżdiedu n-nies li bażla jmorru fil-kera jew b'neċessità. Neċessità għax il-bank ma jsellifhomx, jew għax ħerġin minn family breakdown, jew ħaġa, jew oħra. Dak huwa s-settur li rridu ngħinu. Jien niddifferenzja wkoll bejn housing soċjali u affordable housing. Li inti affordable housing għalija jfisser li jkollok persuni li qegħdin jaħdmu, mhux ħanejt li qegħdin komdi, ma li qegħdin jaqlaw il-flus u li rrid nipproteġihom minn sitwazzjoni fejn qatt ma jkunu ħajtolbu l-ebda sussidju lill-gvern, imma f'daqqa waħda sit il-kera jiġi jgħidilhom isma' mix-xahar id-dieħel ħa nirdupjalek il-kera. Dik hija xi ħaġa li rridu nipproteġu lil dawn in-nies li jkollhom aċċess għal housing affordabli fil-waqt li s-sit tal-kera jkollu return li jkun tajjeb. Ma tistax toqgħod tipprova torbot il-forzi kollha tas-suq, imma tista' tirregola, jkollok qafas ta' regolazzjoni. Naħa l-oħra hemm il-housing soċjali. Housing soċjali ma tistax titfa' fuq il-privat. Housing soċjali huwa xogħol il-gvern illi jara li jkun hawn supply biżżejjed f'dak is-sens. Għalhekk ħabbarna barra l-programm ta' 58 miljun li diġà beda programm ieħor ta' 50 miljun fil-housing soċjali li ġej mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment. U hemmhekk ukoll qegħdin ngħidu xi ħaġa li mhux faċli li wieħed jgħidha ma li naħseb li hija ġusta. Li dak li hemm illum, imma fuq il-postijiet il-ġodda li jkunu qegħdin joħorġu permezz ta' dawn l-iskemi u li narawhom li jkunu available għal familji b'kirjiet ħaġa jew oħra, il-postijiet il-ġodda ma narawhomx li jibqgħu jintirtu minn ġenerazzjoni għall-oħra jekk
jien għandi bżonn illum ma jfissirx li l-tfal tiegħi għandhom bżonn għada. Irridu ngħinu l-tfal tiegħek biex ma jkollhom bżonn għada pitada għax inkella ħajkonna nerġgħu nkomplu nibnu kullimkien bil-housing soċjali. Mhux beħsibna nidħlu fl-affarijiet ta' xems llum il-ġurnata qiegħed fil-housing illum. Dak hemm setta regoli li jkunu hemm. Imma naħseb li bil-proġetti futuri, bil-proġetti li qegħdin isiru bħalissa, dawn huma ir-regoli ġodda li qed ikun hemm. Fil-qasam tax-xogħol, żewġ setturi partikolari li qed joħolqu eluf ta' impjiegi huma l-gaming u l-settur finanzjarju. Issa kulħadd huwa konxju dawn iż-żewġ setturi minħabba tibdil fir-regoli u fir-regolamenti tal-pajjiż jistgħu faċilment jiddeċiedu li jirrelokaw f'pajjiżi oħrajn. Kemm il-Gvern huwa konxju ta' dan il-fatt u xi pjanijiet għandu biex iżomm il dawn iż-żewġ setturi b'saħħithom kemm jista' jkun? Ma tantx nissottoskrivi l-idea li dawn b'xi mod jew ieħor jaqbdu jitilqu mill-lum għal għada, anke għaliex illum il-ġurnata il-mudell li qegħdin u li bnejna bħala pajjiż matul iż-żmien mhuwiex xi wieħed superfiċjali jew artifiċjali li huwa bbażat fuq sempliċement ir-rata tat-taxxa, illum hemm ekosistema. U li fil-verità iċ-challenges jkunu hemmhekk u jkun hemm pajjiżi oħra li jisfidaw is-sistema li bija naħdmu aħna. Imma naħseb l-ekosistema tant kemm qiegħda tiżviluppa u tant kemm qegħdin inkabruha anke l-idea li nattiraw kumpaniji fil-qasam tal-blockchain li toħloq id-debt toħloq f'dawn il-oqsma tal-financial services, tal-gaming, f'oqsma oħra, toħloq ilhom ambjent illi permezz tiegħu anke jekk jintilfu ċertu vantaġġi li aħna naraw li ma m'għandhomx jintilfu, anke għaliex ħafna minnhom hemm l-unanimità, jibqa' struttura illi titraxxendi n-numri, titraxxendi affarijiet oħra. Nista' nsemmilek 200 post fid-dinja fejn ma tantx jagħmel sens ekonomiku għal ċertu kumpaniji illi jibbażaw ruhom għax għandhom ħafna spejjeż jħallsu ħafna affarijiet hemmhekk, imma xorta jibqgħu bbażati hemmhekk għax hemm l-ekosistema, għax hemmhekk hija l-post where things happen, għax hemmhekk hemm it-talent, għax hemmhekk hemm in-nies li jikkreaw. Jien naħseb Malta biżmien bdejna diġà din it-triq li jkollna din l-ekosistema f'dawn l-oqsma u fil-waqt li jien il-punt li ma naqbilx huwa li nieħdu jisu defensive brace, jisu li ngħidu isma' noqogħdu attenti għall-impatt. Dejjem tittaħseb għall-impatt u jkollok l-alternattivi dwar kif ħataħdem. Imma jien l-attitudni tiegħi hija waħda iktar proattiva illi biex tikkumbatti ċ-challenges li jistgħu jinħolqu trid twessa u mhux tingħalaq fik innifsek u dak li qed nippruvaw nagħmlu bħala strateġija ekonomika bħala gvern. Dwar l-immigrazzjoni ma tantx għadna nisimgħu ħafna stejjer u aħbarijiet. L-immigranti li jaqsmu naqsu ma l-imwiet meta tikkompara kemmijiet huma dawk li qasmu żdiedu fl-aħħar xhur. X'inhuma ħsibijiet tiegħek dwar dan il-fatt? Ifhimni il-kwistjoni tal-wassit tal-immigranti tista' nbidel millum għal għada. Jista' jkun bejn li qegħdin nikkummentaw illum nagħmlu din l-intervista sa meta nissjaraw din l-intervista tkun inbidlet totalment. Ix-xenarju ma nafux, ma nistgħux imbassru f'dan ir-rigward li hu żgur li qegħdin naħdmu sal-lum il-ġurnata b'mod effettiv mal-partners tagħna b'tali mod illi nagħtu l-għajnuna tagħna, nagħtu dak li nifilħu bħala pajjiż u hemmhekk jien gburi li bħala Prim Ministru ta' pajjiżna ħedimna f'sitwazzjoni fejn meta l-Ewropa talbitna biex nieħdu n-nies minn pajjiżi oħra m'għedniex le għax diġà ħadna matul is-snin, offrejna li nieħdu n-nies mill-Greċja, nieħdu n-nies mill-Italja u konna fil-verità l-ewwel pajjiż fl-Unjoni Ewropea kollha illi ssodisfajna il-kwoti illi intlabna biex nieħdu minn pajjiżi oħra. X'qegħdin nuru b'dan il-mod? Qegħdin nuru l-prinċipju tagħna li aħna dak li nifilħu nieħdu ħanieħduh u mhux nagħmlu l-ebda tip ta' skuża biex nippruvaw li ma neħduhx. Nemmen illi saru passi l quddiem imma hija sitwazzjoni volatili ħafna, sitwazzjoni fejn hija biss sitwazzjoni tinbidel minn mhux ħanejt mill-lejl għan-nar imma minn xahar għal ieħor u aħna l-ħin kollu nkunu engaged imma żgur il-fatt li ma
kienx waslit fl-aħħar snin ma kienx xi tip ta' kif għax ġiet hekk. Imma xogħol li sar b'mod Ewropew mill-Unjoni Ewropea u minn pajjiż individwali f'dan ir-rigward. Fil-preżent f'pajjiżna huma madwar 42,000 persuna ta' nazzjonalità barranija li qed jaħdmu legalment fil-pajjiż. Magħhom ukoll jiżdiedu dawk l-immigranti illegali li ovvjament jieħdu status differenti fis-soċjetà. Fl-aħħar xhur il-Gvern tkellem b'mod pubbliku dwar il-fatt tal-inklużjoni soċjali. Kemm taħseb li aħna kemm bħala pajjiż, bħala Gvern u bħala poplu, ninsabu lesti li naċċettaw l-inklużjoni soċjali mal-barranin li jiġu f'pajjiżna? Ħanejdlek il-kwistjoni tal-integrazzjoni hija xi ħaġa li dejjem hija diffiċli biex wieħed jaffronta politikament. Jien ngħid sakemm in-nies ma jkunux qed jħossuha wiċċ imwiċċ. U it-tip ta' relazzjoni li wieħed jħoss li għandu ma' barranin. Jien naf nies li kienu mhux ħanejt razzisti ma xettiċi ħafna dwar il-barranin sakemm ma kellhom bżonn servizz ta' xi ħadd biex jgħinhom fid-dar, sabu dan il-barrani biex jagħmel dan ix-xogħol li ma rid jagħmlu l-ebda tip ta' Malti u saru jqisuh bħala parti mill-familja u kważi kważi jgħidulek ara jfettilek li dawn in-nies tipprova żommhom li jibqgħu jgħixu Malta. Min-naħa l-oħra jkun hemm min jitkellem fuq min huwa mhux ħanejt ċettiku fuq min juri r-riservi tiegħu bħala li kulħadd qisu razzist. Imma jien ngħidilhom il dawn in-nies jien meta pereżempju ninżel il-Marsa nara nistaqalbhom tajba il-lesti li jgħinu u jgħinu jekk jaraw xi ħadd ġralu xi ħaġa għandu bżonn xi ħaġa ma jgħodux jgħidu għax Malti jew barrani. Ma qatt ma jridux min jagħmel storbju eċċessiv bil-lejl. Ngħidlek il-verità, il-Marsin bħal nies oħra ma jippurtaħħomx jekk min qed jagħmel l-istorbju eċċessiv jekk min qed jissabbat fuq il-bibien u x'abjad jew iswed. Seta' kien Malti jew barrani. Ngħid jien hija kwestjoni ta' enforcement u ta' li jkun hemm ħarsin tal-liġi iktar jekk hux ta' Malti jew ta' barrani. Min-naħa l-oħra, ir-realtà hija li mingħajr ma jkollna barranin f'pajjiżna, jien ngħid meta ngħidu barranin ma jfissirx tiftaħ il-bibien u tħalli kulħadd jagħmel li jrid. Jkun hemm il-kontroll, imma mingħajr ma jkollok dal-barranin li jiġu hawnhekk li jonfqu l-flus pajjiżna, jagħlaw il-flus pajjiżna, illi ħallsu l-bolla f'pajjiżna li permezz tagħha qed inħallsu l-pensjonijiet. Pajjiżna ma jkunx qed mixi l quddiem b'mod żvelt daqskemm huwa llum il-ġurnata. Min jgħid isma' għax il-barranin qed jieħdu x-xogħol tal-Maltin ngħidlu sib li iktar Maltin li jridu jaħdmu u fejn hemm sitwazzjonijiet fejn hemm min qed jikklejm qed joħduh ix-xogħol il-barranin, m'għandix dubju li jkun hemm employers li jimpjegaw il-Maltin mal-ewwel jaħtfuhom mal-ewwel. Fuq il-kwistjoni tal-fondi Ewropej, qed isir l-argument li l-pajjiżi membri fi dan l-Unjoni Ewropea se joħorġu aktar kontribuzzjonijiet milli kienu joħorġu fil-passat. Qed jgħidu wkoll li huwa possibbli li Malta tibbenefika mill-istess ammont ta' fondi li kellha fl-aħħar budget. Insa llum il-ġurnata dejjem żammejt lura milli noqgħod inwieġeb fuq ħafna spekulazzjonijiet li jsiru li huma bbażati fuq rapporti katastrofiċi li huma bbażati fuq l-ebda figura. Il-figuri issa bdew joħorġu internament mill-Kummissjoni Ewropea u laqas ħarġu l-figuri kollha, il-prinċipji li ħarġu. Jien ngħidlek x'inhu l-għanewlieni tagħna. L-għanewlieni tagħna huwa li f'dawn in-negozjati Malta tibqa' pajjiż li tgawdi minn aktar fondi Ewropej milli tkun qiegħda tħallas. Dan mhuwiex straightforward għaliex ikun hemm min jargumenta li Malta tant kemm sejra tajjeb li issa għandha bżonn li tħallas aktar milli tieħu. Aħna għandna argumenti oħra dwar diffikultajiet endemiċi li għandna li ma jinbidlux bil-performance ekonomika tagħna. Perswas li ħankunu qed nagħmlu argumenti sodi ħafna u dak ħajkun l-ewwel target tagħna. Minn hemmhekk nimxu għal targets oħra. Imma
jien min joqgħod jipprevedi ħafna doomsday scenarios ma tantx onestament jimpressjonani fil-verità fl-aħħar mill-aħħar dak li jgħod huwa x-xogħol li jkun qed jsir mbagħad nippreżentaw fl-aħħar mill-aħħar il-pożizzjoni tagħna lill-poplu biex ngħid li dak huwa t-target ewlieni li Malta mhux kif hemm min jargumenta li għandha tibda tħallas aktar milli tieħu għax l-ekonomija sejra tajjeb, ma aħna ngħidu li Malta għandha tibqa' tieħu aktar milli tagħti minħabba il-mod ta' kif aħna strutturati bħala pajjiż, bħala l-iżgħar pajjiż fl-Unjoni Ewropea. Wieħed mis-setturi li ħafna drabi jispiċċa f'nofs kontroversji huwa l-ambjent. Bħalma taf fl-aħħar xhur kien hawn ħafna kontroversja dwar artijiet ODZ. Bħala gvern, x'inhuma l-pjanijiet tagħkom biex tippreservaw l-artijiet ODZ? Fil-verità jien naħseb l-ikbar kontroversja dwar l-ambjent suppost għandha tkun, jew kont nistennija li tkun dwar l-arja li nieħdu. Dwar meta ħarġet l-istatistika dwar iż-żieda fl-emissjonijiet li qed nanalizzawha tajjeb, dwar il-miżbliet li għandna bżonn jekk ma nagħmlux xi ħaġa biex inneħħu l-plastik miċ-ċirkolazzjoni minħabba li ġie imponut fuqna illi konna l-fliex kemm pratikament kollha tas-soft drinks li jkunu tal-plastik. Għalija dak huma l-ikbar issues ambjentali. Nifhem illi l-kwestjoni tal-bini dejjem tqanqal reazzjoni qawwija, hemmhekk ukoll ħadd ma jaqbel jsir bini sakemm il-binja ma tkunx tiegħu aktarx. U kulħadd jgħid li mhux sewwa li joħorġu permessi għall-bini sakemm ma japplikax hu jew hi għall-permess. Jien ngħid li fuq il-kwestjoni tal-ODZ żammejna u qed inżommu mal-commitment tagħna li l-gvern mhux qed juża artijiet ODZ tal-proġetti tiegħu. U naħseb dak huwa wieħed mill-ikbar commitments li għandna, kellna kontroversji ma jkollniex u qegħdin naraw kif nirranġaw il-policies biex ma jkunx hemm abbużi pereżempju dwar il-petrol stations. Imma dawn huma affarijiet nerġa' ngħid li l-weda l-kbira li għamel dal-gvern huwa li ma jużax aktar artijiet ODZ għall-proġetti maġġuri tiegħu. F'wieħed mid-diskorsi tiegħek fil-Parlament indikajt li l-Gvern jista' jiddiskuti mal-Oppożizzjoni l-kwistjoni tad-donazzjoni anonima ta' gameti. Ma taħsibx li jekk titneħħa l-anonimità mid-donazzjoni dawn se jonqsu b'detriment għal dawk li jeħtieġuhom? It's a double-edged sword. It's a double-edged sword. Imma nista' nifhem l-argument u fhimna l-argument li huwa b'saħħtu li l-anonimità qiegħda fl-ebda ċirkustanza oħra. Fuqna oħra jien naħseb li tajjeb li min ħajkun qed jidħol għal dan il-proċess li jkun inkludi l-infriżar ikollu jifhem ir-responsabilità. Il-persuni jifhmu r-responsabilità. Jien ngħid fil-verità bis-sitwazzjoni kif inhi u kif nifhimha jien ta' ġenituri li jridu l-ulied. Jekk inti tkun għaddejt minn dit trauma kollha biex jkollok l-ulied u taf li għandek embryon li jkun iffriżat, by the way, il-friżar diġà jeżisti f'pajjiżna u diġà kellna 5 embryuni iffriżati, 2 minnhom ġew ippjantati lura f'ommhom. Jekk inti tkun taf li għandek potenzjal ta' wild li qed jistennik l-isptar, mhux ħanoqgħod ngħidlek figuri, ma ngħidlek ġenitur b'mod naturali ħajara kif jagħmel malar kemm jista' jkun biex jmur biex jieħdu, biex jipprova jagħti l-ħajja permezz tal-impjantazzjoni. Jiġifieri onestament ma naħsibx li ħajkun hemm sitwazzjonijiet fejn dak li jkun jgħid isma' jew ftit li xejn jkun hemm sitwazzjoni fejn dak li jkun jgħid mal-ewwel jagħti l-għażla tal-adozzjoni. Ovvjament ikun hemm ir-responsabilizzazzjoni jekk inti għandek embryon iffriżat dak huwa responsabilità tiegħek, trid tagħtih il-ħajja u jekk inti ma tagħtihx il-ħajja sa ċertu żmien fejn inti għandek iċ-ċans, dak l-embryon ħajkun qiegħed jingħata l-adozzjoni minn ħadd ieħor. Issa tgħidli tnaqqas il-possibiltajiet ta' adozzjonijiet ħaġa oħra. Bħal meta inti tadotta tifel jew tifla. Fl-aħħar mill-aħħar tifel jew tifla ħassaqsi. U hemm drittijiet fil-liġi f'dan ir-rigward. U naħseb bl-istess mod wieħed irid jikkunsidra dan id-dibattitu f'dik l-ottika wkoll.
Fil-qasam soċjali ma anke fil-qasam tax-xogħol, kien hemm każijiet fejn persuni li għandhom mar terminali u jaħdmu ma' kumpaniji privati jingħataw somom ta' flus biex dawn jirriżenjaw mill-impjieg tagħhom. Bħala gvern u bħala stat, kif se jirnexxielna ngħinu l dawn in-nies biex ma jispiċċawx din is-sitwazzjoni? Din hija xi ħaġa li tweġġani fis-sens l-ewwel qed iridu naraw li l-liġi tkun qiegħda hemmhekk dejjem biex tipproteġi l-interess ta' l-iktar nies debboli. U ma naħsibx li nistgħu niġġeneralizzaw, anzi jekk nirrid nagħmel ġeneralizzazzjoni ngħid li l-esperjenza tiegħi tal-employers f'pajjiżna huwa li f'ħafna każijiet l-employers meta jkun hemm każijiet umani jgħinu. Jgħinu permezz li jħallu dak li jkun jieħu żmien tiegħu biex jirkupra, jibqgħu jħallsu anke jekk dak li jkun ma jkunx qed jikkontribwixxi bħala produttività kemm wieħed mistenni minnu dan mhuwiex fuq l-afqara. Hija sitwazzjoni li onestament hand on heart nara minn ħafna mill-employers. Mbagħad ikollok min huwa qas jimxi bil-pinna u l-klamar, għax il-pinna u l-klamar tal-liġi tipproteġih lil ħaddiem, ikun hemm min jipprova jsib toroq minn wara. Dak huma tip ta' abbużi li jien għalhekk ngħid l-aqwa difiża għal ħaddiema huwa sħubija fi trade union. Għax hemmhekk għandek min qiegħed jiddefendik il-ħin kollu. U dan huma sitwazzjonijiet ċarissimi fejn anke min għax inti trade union din bħal insurance. Kulħadd jiddejjaq jħallas l-insurance sakemm ma jkollok bżonna. L-istess trade union mhux kulħadd bil-fors jifhem il-validità li wieħed jissieħeb f'għaqda sakemm ma jkollok bżonn dik l-għaqda. Prim Ministru, miġiet nirringrazzjak u fisem il-qarrija tagħna nawguralek li sbaħ xewqat fit-tmexxija tal-pajjiż. Grazzi ħafna. Grazzi lilkom.